Jesus, Jesus, Jesus. هاليلويا. نلقاوكم عزيز مالتين واوتشين مدمار والتا واودش ومدوار بايزي اخرى لي البوبلو مالتي مفروش معهم. هاليلويا. الدوك لي كسبتوا لي الساوند التلفزيون تاعكم ولا واحدة داك هو كان انتنسيونات. هاليلويا. ايو نطلبوا عش المولاي عنده كلمة على البوبلو تيو اللوم. طلبوا معي. مسيح قديس كلم البوبلو تياك اللوم. اعطينا ودني باش نسمعه. اعطينا عينين باش نراه. اعطينا قلب باش نرتشيفه. ونفهموا بريفيلاتسيوني الكلمة تياك الزمن اللي احنا نعيشوا فيهم وشتيت بخالصة بالكنيسة تياك. ارتشيفي مولاي كل جلوريا وتفهير وجلوريفيك الاسم قديس تا جيسو كريستو دا نازاريت. امين. مر في الكتاب تاع كوهلات كابيتل 3. اللوم ده المساج هو فوق الجورة. قبل ما تسوت قلبك وفورسي كولوك تندنسا تبزا شيء. لك مش بالسينات نايدو هتيدو جسو نفسه السنة دي الكونفي. نهججكم باش انتم تراو الكلمة تفتحوا الكلمة الله خلي تراو شتيت الكلمة الملاي. Thank you Jesus. من فيرس بيهات في الكتاب تاع اكليزياستيتشي كابيتل 3. دنيا الكلمة الله كلش عنده زمينه وكل حاجة عندها وقتها تحت السماء. خلينا بدنا نقبس من فيرس 5 راي باش نقبزوا ده شيء. زمن اللي ترمي الجبل وزمن اللي تجبرون. زمن اللي تعنق وزمن اللي تتشخط بالتنقيق. زمن اللي تكسب وزمن اللي تتلف. زمن اللي ترفع وزمن اللي ترمي. زمن اللي تقطع وزمن اللي تسوي. زمن اللي تسكت. زمن في طلع حلقك وما تيت شيء. اما كل زمن في تفتح فمك وتعيط وتورزق وتتكلم. زمن اللي تخاف هو زمن كل اللي تبط. الله اللي مخبى هو مهبى يبط. بلا دوبيو يبط الدمونيو يبط الخزن الذنوب. ما ديك هو مساتشي هو شي ضربة نصروا عليه رحمة المولاي يلي دانوا الوقت هذاك المساج. زمن التعبيد يجي فيري زمن تا guerra ديك تفسر. يوم زمن تا guerra يوم كلا زمن تا conflict. أو شغلات جات يتخاء عشان نسمي guerra. زمن التعبيد وزمن الباتشي. ملا دنيا الكلمة المولاي. اللوم كنت نتكلم مع واحد من ولادي في المولاي ولت تدان الموفمنت الاسبريتو سانتو. ودينا نتكلم فوقك. أنا أدركم من في جيدا المساج أبارت اليوم في الكلمة الله. مرة في كتاب متى كابيتلو 24. كما منكم تمنوا لي احنا قاعدين دايم نرس أكتر أتيني مجة تجسو أوليديكم. كل منكم براتيكامنت خلف دوك لما نكم شابتيت تلو إيديكم ولا إيديكم. أوكي. متى كابيتلو 24. ħafna mid-drabi sfortunatament fil-Kristjaneżmu aħna smajna biċċalaw biċċalem ma smajniex l-istorja kollha.
Jiena nħobb nippritka fuq kollox sakemm huwa fuq il-Bibja. Però ma tistax nippritka fuq kollox f'kwalinkwa staġun għax ma jmurx ma jitwassalx l-istess jekk ma jkun żmienu. Amen? Inti fil-għodu meta tqum ma tmurx tikol dundjan. Avolja jista' jkun tajjeb imma mhux il-ħin tad-dundjan fil-għodu. Fil-għodu tuħu tost. U laqqas inti ma tmur ħatuħu xi ħadd xi jikla lussu ħadd jieħu fast food. Tista' tmur xi darba fast food, imma mhux dik huwa l-ħin. Kollox għandu ħinu. Fil-ktieb ta' Mattew 24, Ġesu jibda minn vers, nibdaw ngħidu, minn vers 6. Għad tisimgħu min jitkellem fuq gwerer. U x'nijat ta' gwerer? Aħna nisimgħu din fuq gwerer? U x'nijat ta' gwerer? Il-gwerer qed jonqsu fid-dinja jew jiżdiedu. Jiżdiedu brata qawwija. Iftħu għajnejkom, ġifieri għażel li tara. Dak tfisser iftħu għajnejk. Għażel li tara. U titħawwad xejn jew nkella tinkwieta xejn. L-inkwiet li tkun anzjuż u tinkwieta mhux il-porzjon tal-poplu tal-Alla. Amen? Għax dan jeħtieġ li jiġri, issa sew, jeħtieġ li jiġri. Il-gwerer jeħtieġu li jsiru. Kemm il-darba smajtu predikaturi jgħidu għadi? Jiena biss qed naqra l-Bibja. Għax Ġesu qed jgħid jeħtieġu li jsiru da. Naf li għalissa ħafna minnkom u ħafna oħrajn li ħajraw mhux ħajfmu. Għalhekk taqlibx l-istazzjon. Kompli jara. Għax dan jeħtieġ li jiġri imma għadu mhuwiex it-tmiem. Għadu mhuwiex it-tmiem. Mela l-gwerer mhumiex it-tmiem. Għadni, għed nitkellem fuq gwerra naturali għalissa, hemm il-gwerra spirituali li jintom kollha qegħdin fija. U mhux intom għażiltuha, hija għażlet lilkom. Il-moment li inti qed jien born again, jew jien ta' Ġesu Kristu, jew jien nemmen li f'Ġesu huwa s-situ s-salvatur tiegħi u nemmen li Ġesu huwa libentalla l-ħajli tas-sew ġimsallab ma' salib, miet urxoxta fil-ispirtu, fil-ruħ, fil-ġisem, il-moment li inti mintu u vera xettu dan, int għajjimt gwerra kontrik. Mela ħadd ma jista' jgħidli, imma jiena ma nħobbhomx il-gwerer. Mut u mur il-ġenna. Dan jeħtieġ għal dan ħajjiġri żgur. Il-gwerer ħajjiġru żgur u ħajjiżdiedu. Imma għadu mhux it-tmiem u l-poplu tiegħu Ġesu qallhom immintom toqgħodux titħasbu, tinkwetawx u tibżawx. Għax għati ġens kontra ġens, saltna kontra saltna, ikunaw ġuħ kbir, u l-art titeżżes f'ħafna bnadi. Dan kollu jkun il-bidu ta' dbattija kbira. Min ikun fil-gwerra, ħanitkellmu mill-lat gwerra naturali. Ibagħtu n-nies, ċajta. X'ma nafx kemm mill-miljun telqu minn Russja biss, mhux minn Russja, mill-Ukrajna. U spiċċaw bladar, immaġina inti taħdem omrok kollu biex tfaddalu tagħti stramiltaw lill-olidek u lill-familtek u f'ħakkatajn ġejt fixxa tgħix ġo kaxxa tal-kartun. Apparti il-kesħa li titbati, il-ġoħ li titbati, id-diżunur li titbati, il-biża titgħaddi minnha b'ulidek kollha. Għax forsi għalik tgħid jiena ngħaddi ma' wliedi.
ikun dibatija kbira dan. Imbagħad jagħtukom fidejn min iħabbatkom u joqtolkom u l-ġnus kollha jsiru jogħbodukom minħabba f'ismi. Dan kollu ilu jseħħ mhix xi ħaġa ta' 2022 din, dan ilu jseħħ imma jiżdied. U jkun hemm ħafna li jitfixklu hawnhekk fejn tidu toqgħodu attenti intom. Ejt il dak taħdejk u dik taħdejk qgħod attent għax dan għalik issa. Jkun hemm ħafna li jitfixklu. Li jittradixxu lil xulxin, hawnhekk mhux qed jgħid għad-dinjata, qed jgħid għall-Knisja. Jittradixxu kif il-Kristjani jittradixxu Kristjani ieħor iva. 1000%. Jittradixxu xulxin, jinbagħdu ġifieri jobbodu lil xulxin, jobbodu ta'. Mhux just marriċ naf, jobbodu, f'qalbhom jobbodu. Issa l-Iskrittura tgħid jekk inti tobgħod il-ħuk f'qalbek tiltu u int qattil quddiem Alla u tista' tkun pastor u jeżistu bħalhom anke f'Malta. Odju, bażwi f'qalbhom. U skont l-ewwel Ġwanni 2, jekk tobgħod il-ħuk int qattil. Għalen ħobbu ta' tinduna mill-valenu kollu li ħreġ mill-istonku, tinder kemm tħobbu. Għalhekk Ġesu qed jgħid oqgħodu intom attenti. U jqumu bosta profeti foloz, jiġifieri xandara foloz, u jqarqu b'ħafna nies. Joktor il-ħażen u għalhekk li mħabba tibret f'ħafna. Għal dawk li għamiltu il-kors Bejt of Satan li xkata saħatan għam il-ktib nħinġiġkom aqrawh sew. Kuluh! Dak il-ktib, dak ħadu zaħu dejja f'ħajtkom. Mhux ħajġi staġun f'ħajtek mhux ħajkollok bżonnu. Kulu dak il-ktib. Li mħabba ta' bejnietom tibred, dak qed jgħidu kollha l-Kristjani. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar, tibqa' żomm sħiħ, tibqa' committed, tibqa' żomm mal-bastun, dan dak li jibqa' jżomm isalva. U dan l-Evanġelu tas-saltna jiġi mxandar fid-dinja kollha biex in-nies kollha jkollhom xhieda. Imbagħad jiġi tmiem. F'Jannar tafu li inqalat f'pajjiżna sfortunatament kien hemm xi ħadd li abbuża, inkluż qatel, però issa dawn l-affarijiet f'Malta tiżiru normali għaliex il-mexxejja ta' pajjiżna ma jafux u ma jridux jisimgħu imma ħajkunu kontabbli quddiem Alla li qed jistiednu spiritu ta' mewt fuq pajjiżna. Dan ipprovedizzajtu jiena u għedtilkom għax il-mulej kien qalli fil-bidu din is-sena. Min irid jisma' ħajsma' anke jkollok widna waħda biżejjed. Però fil-bidu ta' din is-sena f'Jannar, fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar, meta nqala dik il-storja disgustanti, disturbanti f'pajjiżna. Kont qed nitlob, saqsejt il-mulej partikolarment xi ħaġa għax bħalma tgħid kittura għadna kif qrajna, hemm żmien fejn tiskot u hemm fejn żmien tiftaħ fomok u titkellem. Hemm żmien fejn toqgħod fil-paċi, hemm fejn żmien fejn tagħmel gwerra. U waqt li kont qed nitlob u l-mulej tlabtu direzzjoni, f'Jannar madwar l-ewwel ġimgħa ta' Jannar smajt il-mulej jgħid li dan il-kliem. This is a year of war. Tiftakar kontent ilkom dal-kelm? Tiftakru għad il-kelma meta tilkom? Tistgħu taraw fuq l-internet għad hemmhekk. Ġvidin profezija li ġiet imwettqa. Issa meta l-mulej qali dik il-kelma ma kontx qed naħseb la bil-gwerra tal-Ukrajna u laqqas tal-Russja u laqqas tal-Iran u tal-Iżrael l-ebda waħed minnhom. Sempliċement Alla qalli din hija sena ta' gwerra. U s-sena d-dieħ l-iktar. Allura il-mulej mbagħad beda jgħallibni ċertu affarijiet u għadu jgħallibni għax ma taqafx titgħallem. Kif Alla jara ċertu affarijiet? Ħafna jaħsbu li jekk aħna noqogħdu kwieti, jekk il-Knisja toqgħod kwieta, kollox imur tranquill u jmur sewwa. Kemm minnkom temnu għadi għal idej?
temmen li jekk inti toqgħod kwiet u tranquill kollox imur sew fil-ħajja tiegħek, all idej. Però hemm żmien fejn toqgħod kwiet. Hemm żmien fejn ukoll tiddawwar wiċċek in-naħa l-oħra. Però hemm żmien fejn titqum u titkellem. Morru araw l-istorja ta' Ġesu, araw l-istorja ta' Pawlu l-Apostlu. Fejn anka hu stess rrid jixed quddiem l-Imperatur ta' Ruma biex jiddefendi l-kawża tiegħu. U meta r-Rumani jindunaw li dan Pawlu kien ċittadin Ruman u qed jitrattaw ħażin beżaw. Allura ħanirrelaxxawk. Allura mtirrelaxxawni, allura mela sewwa l-ewwel abbużajtu bija u issa issa timur quddiem l-Imperatur. Għax intom għamiltu xi ħaġa miegħi totalment inġusta u ma stajx tagħmluha. Jiġifieri dat fittex li jara ssir ġustizzja. Għodu attenti, kunu għafu l-kelma. U tħallaw il-ħadd tibellalkom ir-ros bil-labra. Kollox għandu ħinu, kulħadd jgħid, kollox għandu ħinu. Meta int tajt ħajtek il-Ġesu, inti ġejt imwaddab immedjatament fi gwerra. Hemm gwerra spiritwali. Tafu li hemm gwerra spiritwali? Hemm gwerra spiritwali aħwata? Hemm gwerra spiritwali fuq ħajtek. Xi tfisser il-kelma gwerra? Il-kelma gwerra tfisser konflitt. Jiġifieri għandek żewġ naħat li hemm konflitt taqbida kontra xulxin. Kulħadd jgħid it-talba wara jgħidha minn qalbek jgħidu Spiritu Santu. Allimni nara fi żminijiet minn punto di vista profetiku. Issa, qabel ma ngħidlek, għal min għandu widnejh biex jisma'. River of Love hija unika. Għaliex River of Love hija knisja apostolika u profetika. Dik hija dilka li Alla poġġa fuq din il-knisja. Allura jiena ma nitkellemx bħal bost oħrajn għaliex fuq ħajti hemm dilka apostolika u profetika. Għalhekk Alla tagħna pjattaforma li mhux nitkellem biss mal-erba' ħutiet imma nitkellem ma' oċean. Jien minix just a keeper of aquarium. God has sent me to fish in the oceans, in the big oceans. Jekk inti kull Kristjan li jara dan li huwa tal-affarijiet tiegħu, tifhem li Alla għandu għaddejja differenti b'anointings mantell spirituali differenti. Gordon John Manchet is not just the local pastor. Gordon John Manchet is the apostle and the prophet of this nation. Now, I'm not telling you I'm the only one, but I'm definitely one. Mux għed nedikom li jena l-unika wieħed, ma jena żgur wieħed. Issa x'taħseb jien, di mux għed nejda biex m'għandi bżonn l-opinjoni tiegħek għax issa temmin, x'issa temmina. Affari tiegħek. Allura biex intom tifhmu għaliex ikun hemm grazzi dilkiet mantali uffiċċji differenti fil-ġisba Kristu. U għalhekk ċertu nies jibqgħu sfortunatament skużi l-kelma mhix dawa imma ignoranti għax ma jifhmuhomx l-affarijiet. Ma jifhmuhomx l-affarijiet. Tifhem? Jien ma nitkellimx bħal pastors oħrajn għaliex minix bħalhom u laqqas qed ngħid li bil-forsi jdu jitkellmu bħali għax huma mhumiex bħali. Imma importanti li huma jobdu u jagħmlu dak li Alla sejħilhom biex jagħmlu. Mhux lejja jridu jħallsu, lej Kristu u jimitawh. Jiena ma nħares lej l-ebda pastor, jiena nħares lej ir-raj il-kbir biss. Amen? Halleluja. Għalx mhux kull min huwa pastor jissejħ pastor huwa pastor. Fil-Kristjaneżmu bħalma fil-Kattoliċiżmu kull qassis jgħidulu fader u kull wieħed li huwa fil-ministru jgħidulu fader, ma mhux kull min huwa qassis bil-fors huwa pastor. U fil-Kristjaneżmu mhux kull min huwa pastor għax huwa bil-fors pastor. Tista' sejħ pastor li huwa jkun apostlu xorta tgħidlu pastor. Tista' sejħ pastor xorta jkun profeta xorta tgħidlu pastor. Imma għal min għandu għajnejh spirituali jridu jifhmuhom dawn l-affarijiet ħalli jkunu jifhmu għaliex hemm ċertu wavelengths differenti.
Issa hemm xmara waħda imma streams within the same river. And u li kiku minn huwa li u għandu naqra jerf talla u beza talla, jaraf li Alla juża da kollu għal-glorja tiegħu. Tifhmu aħwan? Alleluja. Glorja l-mulej. Thank you, Jesus. Jiena il-kwalifikazzjoni tiegħi ma tiġix mill-bniedem u laqqas l-approvazzjoni tiegħi ma tiġi mill-bniedem. Ġifieri dawn mhux qed ngħidulkom la biex nonfoħ li l-nifsi jew inkabba li l-nifsi iktar ma inti iktar kontabli. Iktar ma ġi motililek, iktar jiġi rikjedut minnek. Amen? Hallelujah. Praise God. Allura issa ħanejt xi ħaġa li issa ħatamena sensa likom. L-affarijiet li jidru fuq l-art huma riflessjonijiet ta' x'qed isir fis-sema. That's a powerful statement for those who can catch it. What's happening on the earth, the visible, is a reflection of what's happening in the heavenlies, in the spiritual. Dik dejjem kienet hekk id-dinja, l-istorja tal-umanità dejjem kienet hekk. Dejjem kien hemm id-dinja hija riflessjoni ta' x'qed jiġri fis-sema. Issa llum fi Kristu u minn ma qatt ma tallem fuq l-awtorità li inti ġejt moti fi Kristu Ġesu, mur tallem għax ħafna Kristjani laqqas xambuh dak it-tagħlim. Mur tallem għandna ħafna messaġġi fuq il-YouTube fuq l-awtorità tal-kredent, l-awtorità li Alla ta' dominju għaw awtorità biex topra fuq id-dinja bħal Kristu. Anyway, mela Ġesu tagħna l-awtorità lilna biex aħna da kollu li nippermettu fuq din l-art ikun diġà ġi permess fis-sema. Mhux aħna essaċ jekk inti btistudjawha sew dik Mattew 18 vers 18-20, mhux aħna nbidlu s-sema, aħna meta nitolbu qed naqblu biex kif Alla affarijiet qegħdin fis-sema jsiru fuq din l-art. Aħna mhux qed nbidlu l-ġenna. Imma Alla jrid li aħna naqblu ħalli l-ġenna tinvadi u tibda l-art. Qed tifhmu? Għalhekk inti dejlek dak li int bl-Ingliż tgħid aħjar. Whatsoever you shall loose upon this earth shall have already been loosed in heaven. Whatever you shall bind on earth shall have already been bound in heaven. Dak li intom torbtu fuq din l-art ikun diġà marbut fis-sema, dak li inkom tkunu ħallejtu fuq din l-art ikun diġà maħlu fis-sema. Amen, jiġifieri hemm affarijiet li Alla diġà għamilha straight forward li ma jridx. Imma jekk timpermettiha fid-dinja, inti ħad istiden l-infernu l-perverżjonijiet kollha fuq id-dinja. U minn flok issir bħas-sema ssir bħal l-infernu mbagħad. Hell on earth instead of heaven on earth. Qed tifhmu? Qed tifhmu kemm hija importanti li intom titolbu? U titolbu mhux għax tgħid talba ta' filgħodu jew filgħaxija jew qabel l-ikel, tiġu għat-talb. Għax it-talb tfisser tirrilisja s-saltna talla tas-sema fuq din l-art. Amen? Alleluja. Mela, normalment, dak li qed iseħħ fuq din l-art hija normalment ir-riflessjoni x'qed jiġri fil-realm spiritwali. Għalhekk għandek bżonn ikollok għajn profetika, widna profetika għal xalla x'qed jgħid dak iż-żminijiet partikolari. Is anyone following how xi ħaġa tifhem xi ħaġa? Do you understand? Issa, l-evanġelist min jopera fil-uffiċċju ta' evanġelist, il-messaġġ tas-salvazzjoni dejjem l-istess messaġġ. Il-profeta u l-apostlu dejjem irid jippredika l-salvazzjoni wkoll. Imma jitbidlu għax huma because il-profeta u l-apostlu ġeneralment l-apostlu huwa dak li he is the spiritual government of the church. Insomma, dak il-talim interessanti sabiħ morru studjaw. Amen? Halleluja. Mod sempliċi nista' ngħidilkom li l-art hija l-mera ta' ċed jiġri fis-sema. Eżi saħwa, jekk aħna tinres u għat inqarbu għal-midġa ta' Ġesu Kristu u dak żgur qed isir, l-affarijiet fir-realm spiritwali ħaj jintensifikaw. Fil-bidu ta' din is-sena, bejn Novembru u Deċembru tal-2021, ta' 2021, il-mulej għalli kelma, għalli arma l-poplu tiegħi u għallimhom fuq l-awtorità li għandhom fi Kristu
għaliex ġej żmien fejn ħajkollhom bżonnu ħafna dak it-tagħlim. Tiftakar qedtilkom dik il-kelma tistgħu tmorru u tagħmlu kollha fuq il-YouTube. Kont qedtilkom hekk, il-mulej għadu kif qalli għax jiena kont darba waqt li għandna nitlob ilhom mhux tiġi jafu fuq l-awtorità mulej. Qalli jerġa' fakkarhom għax ħafna nsew. Morru simgħuhom dak it-tagħlim aħwa. Għax ħajkollkom bżonnu. Amen. Il-sema hija dik l-influenza. Isma tajdu s-sema mux għednejdu għal-ġenna heaven ta' għednejdu the heavenlies. Ismew wid ġifiri, il-realm spirituali ta' s-sema. U għadak li influenza l-art. Il-Vangelu, meta l-Vangelu ġim xandar u għandek poplu jiex għal-Kristu, fejn dak il-poplu għet jiex għal-Kristu, emmek jisir il-magnet biex is-sema u l-ġenna u s-salta talla t-opera. Fejn memx il-poplu talla, is-salta talla miet jopera. Amen? Alleluja. Mela. Grazzi mulej. Ħana rajkom fil-ktib ta' Ezekiel 38 u 39. Għaliex huwa importanti aħna nifmu li aħna Alla naqdu Alla tal-gwerra. We serve the God of war, tafu? Yes, he's the God of peace. But he's the God of war too. Taf kam il-darba tajda fil-Bibja that he goes to war against the nations. Taf li Alla taf kam il-darba jgħida. Taf li l-istess ġessu li jinti tħobb u ħafna Malti nibennu ħaxejdu l bambin huwa l-jum ta' tribu ta' Ġuda. Mux il-bambin ġas li żejlu tgħidlu ħelu għaw gidi għagal. Il-gidi tmelsu ma l-jun jibbilek. Imma jekk jintroduċi l-nifsu inti tilqa il-ħaruf, l-jun ikun id-difensor tijak. Alleluja. Amen. Meta aħna naraw l-iskrittura, il-Bibja hija mimlija stejjer ta' gwerra. Sew fuq l-art u sew fis-sema. L-iskrittura xi tgħid? U saret għamet gwerra fis-sema. Kemm minnkom tridu il-paċi? Kemm minnkom tixtiequ tirreni għall-paċi? Mela lestu għall-gwerra. Kif ma tifhimx? Mhux jiġi l-paċi biex illuminaw inti għandna l-paċi f'pajjiżna mis-sirietna ġildu. Ħafna mietu. Kemm sabiħ l-paċi u żgur, imma x-xaħat mara l-gwerra. Inti taf għaliex jiena u inti għandna l-paċi magħna llum għal minu Kristjan biss qed ngħidha di. Għax Ġesu mar gwerra ta'. Xtejt l-iskrittura fil-ktib ta' Kolossin. Għamel gwerra. U neżżal id-demonju u l-prinċipati d-setat diaboliġi kollha neżżaħħom arwenin u qiegħdi u kollha qegħdin bid-duda barra. U l-patata barra. U ħadd ma jiskellem żaruhu. Ix qal il-pastor. Get off your religious horse. Ekku arwenin minxi. Jina l-demoni jek nimmaġina. L-iskrittura tgħid li Alla neżżaw minn kull seta u ġabu arwin u karkru u karkar is-setat kollha warajh bħalma kien jagħmel re fit-Testament il-Qadim, ħalleluja kien jaqbad il-sultan ta' dak l-armata u jkaxkru warajh arwin bil-patata barra, letteralment. U jekk kellu l-patata barra, naħseb quddiem barra kien ukoll. Dik hija realtà istorika ta' mhux qed nivvinta jien. U Pawlu għet juża dik l-spiegazzjoni f'Kolossin 2, vers 14-15, li ġabhom fi xej permezz tas-salib u karkarhom warajh
U rezzaħħom arwenin, is-setat u l-prinċipati kollha. Arwenin. Arwenin. Kontu tafu l-kien jagħmelek? Jekk kien hemm qabel, letteralment, kien jekk armata marret kontra armata. Mhux biss tal-li min kien jitlef ħafna minnhom kien jimutu u joħdulhom il-rikkezzi kollha imma jiddiżinrawhom. U kien jaqbdu il-re ineżżawh arwien ħuta u jdaħlu f'pajjiżu warajh arwin. Jumiljaħ totalment. U Ġesu hekk għamel id-demonju umiljaħ. Imma tkun ta' Kristu, da? Mhux reliġjuż, jew ġast mur il-Knisja. Tkun ta' Kristu f'jamma nar. Amen? Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen? Dik hija l-istorja. Thank you, Lord. Fil-ktib ta' Ezekiel 38-39 tissemma gwerra. Għaw min jaħseb li hemm potenzjalment li tista' tfaqqa din il-gwerra, qed nitkellmu għal gwerra ta' Gog u Magog. Jien smajtu bija? Fejn jissemmew il-Libja, Etjopja, Iran, Turkija, ħafna jaħsbu li tissemma wkoll ir-Russja. Imma relevanti. Ismawni aħwa. Jiena ma nafx x'għandu f'moħħu l-mulej f'dan il-ħin naf partijiet żgħar għax l-iskrittura tgħidlek jiġi mogħti lilna parti mill-istampa. Jekk din hix ħatwassal għall gwerra ta' Gog u Magog ma nafx. Però qasi kieku xorta Ġesu jgħidli tibża xejn. M'għandekx minn xiex tibża. Ara nista' d-dinja ħajmutu bil-biża'. X'inhi l-għar ħaġa li jistgħu jagħmlulek? Jibaduk il-ġenna. Wow, that doesn't sound that bad. Tifhem? Però jekk inti ta' Kristu ma jistgħu jagħmlulek xejn għax ħadd ma jista' jmissek sakemm Kristu wettaq il-pjan tal-la fuqek. Alleluja. Alleluja. Alla id-demonju jekk intom taraw dejjem irid jġib kaos fejn hemm l-armonija. Irid iġib id-distruzzjoni. Alla bil-kontra. Alla jġib armonija minn kaos. Anka fil-bidu tal-kreazzjoni Alla ġala, il-Bibja tgħidlek. Il-Bibja tgħidlek kien hemm kaos fil-bidu u Alla qal ħajkun dawl. U minn kaos beda jġib ordni. Ordni divina li jiena huwa nħobb nitkellem fuq ħafna. U jekk int Kristjan titmatura tifhem l-ordni divina tal-Alla. Amen? Alla jġib tranzizzjoni meta nazzjonijiet imorru fil-gwerra. Ħanidilkom bl-Ingliż. God brings transitions and he transitions nations through times of war. Ġifieri jkun hemm major earthly transitions. Meta inti taqra l-istorja tal-Bibja, meta għamu gwerer, ikun hemm fl-istorja tad-dinja ikun hemm tranzizzjoni sħaħ. Tifhmu tranzizzjonijiet? Tranzizzjonijiet fej popli jiġu liberati, fej popli jieħdu il-boundaries ta' pajjiżhom, fejn minn kollox il-kummerċ inqaleb koll, ikun hemm tranzizzjoni storja oħra qisha bdiet. Meta Ġesu jgħidlek fl-aħħar ta' żminijiet, ma jgħidlekx l-aħħar tad-dinja, d-dinja mhux ħadd tispiċċa. Jgħidlek fl-aħħar ta' żminijiet, ġifieri jkun hemm staġunijiet li jridu jispiċċaw. Amen, qed tifhmu? Issa, meta jkun hemm gwerer fl-ispiritwal u anke fin-natural, number one jiena nemmen li qabel ma jkun hemm gwerra fin-natural jkun hemm l-ewwel fl-ispiritwal. Ma jsir xejn fin-natural li qabel ma jkun sar fl-ispiritwal. Qed tifhmu aħwa? Jiġifieri dak li aħna qed naraw qed isir pereżempju bħalissa bej Russja u l-Ukrajna, bej l-Iran,
Izrael. Dawk jiġru affarijiet l-ewwel fil-spiritwal, fil-realm spiritwali l-ewwel qed jiġru. U mbagħad jiġu ripetuti fuq l-art. Għalhekk il-Knisja trid titlob. Intom tifhmu li intom imsejħin biex jitolbu. Ejjew għat-talb aħwa. Għax jiena u inti dak li ħanġibu is-salta tal-la fuq dil-art timmanifesta bit-talb u bil-ħajja tagħna ta' kuljum bix-xandar tal-Vanġelu. Alla huwa dak li jġib il-paċi, jista' jġib il-paċi fejn il-konflitt. L-ewwel Ġesu ġi bil-paċi, bl-imħabba u l-verità. It-tieni darba Ġesu ġej bil-imħabba, bil-qawwa u d-dominju. Fit-talba tal-missierna, taf kif tispiċċaw? Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Ġesu bat lid-disċipli tiegħu l-apostli f'Luqa 9, Luqa 10, Mattew 10. Araw jiena batkom u tajtkom dominju biex tiddominaw fuq id-dinja permezz tal-Vanġelu, mhux permezz tal-ġlied, permezz tal-Vanġelu. Issa, Ġesu kol qal qatt jiġi żmien fejn ikolkom bżonn xabla. Jiġifieri dik mhux spiritwali hemmhekk issa da, sa dik letteralment. Jiġifieri xi kultant il-gwerra tiġi anke meta ma tridix. Infatti jiena u inti qatt m'għandna nfittxu għall-gwerra, imma meta tiġi tkun lesta għaliha. Infatti, isimgħuni moħħkom. Aħna ħankomplu nitolbu u ħankomplu nemnu l-profezija tal-mulej. Imma darba għalhekk aħna ngħidulkom daw il-quotes, isimgħuha. A wise king never seeks out war. Saħna tafu li l-ewwel Petru 2:9, Apokalissi 1:6, Apokalissi 5:10, aħna slaten u qassisin. Aħna slaten. Slaten xi jagħmlu? Jisaltnu. Issa, sultan għaref għaqli ma jfittxix gwerra imma jrid ikun dejjem lest għaliha. A wise king never seeks out war, but he must always be ready for it. Hemm proverbju bil-Latin fejn jgħid kara. Si vas pacem para bellum. Għaw xaħat fem xaħġa? Taf xie tisser dik? If you want peace, prepare for war. Dik hija proverbju bil-Latin. Jekk trid il-paċi, ipprepara l-gwerra. Darba kien hemm żewġ politikanti, presidenti kbar ta' żewġ pajjiżi kbar. U persuna li kienet bejnietom qed tagħmel medjazzjoni. Dew jgħidu x'għandna nagħmlu biex naħdmu għal paċi. Tafx Alla mill-persuna, dil-persuna kienet persuna reliġjuża popolari. Tafx Alla? Armaw ruħkom sew bl-armamenti. Għall-ewwel ma tagħmel sens, ma taf li Alla l-għamel l-istess. Għaliex aħseb Alla jgħidlek ilbsu l-armatura kollha Alla. Alla batek għal-gwerra. Għaliex anke jekk ma tmurx int, ħadd tiġi xorta. U inti tkun ippreparat. Tkun ippreparat fi Kristu. Tkun ippreparat fit-talb. Tkun ippreparat fil-spiritu. Tkun qed timxi ma' Kristu. Għax hekk il-gwerra natura spiritwali tiġi fuqek tibilek. U x-xitan kontinwament għandu gwerra kontra tiegħek. Amen aħwa. Qed tifhmu xi ħaġa? Amen? Per eżempju, fid-dinja naraw bosta li huma dittaturi, dictators. Kemm hawn aħna rajna madwar id-dinja regimes, xejdulhom bil-Malti. Le, mhux reġimenti, reġim. Fejn jkun hemm dittaturi mexxi u jmexxi bidu jibsa
joqtol ħafna nies innoċenti. Dittatura. Fl-Afrika kienu jeżistu. Xorta jiġu reġim. X'jiġri? Biex iġġib il-ġustizzja u ġġib il-paċi għal dak il-poplu. Titta irdu. Ngħidilkom li intom l-istess tagħmlu. Jekk jiġi xi ħadd id-dar tiegħek. U jrid jifqalek il-bib, iweġġalek il-uliedek, iweġġalek il-martek, il-żewġek, u jisraq dak kollu li hu prezzjuż. Kama minnkom tgħidlu, "Hey, yo, bro, come here, jisudijek, no problem." Because we love peace. Ej, la, raġbala l-da. X'tagħmillu kieku? Tidnejlek x'jagħmillu? L-iljun ta' tribu ta' Ġuda jqum minn ġo fik. U tkun trid tibbilaw. U ma tkun qed tidneb. Dik hija rabja qaddisa. Li Alla tajlek, u li Alla għandu, u li Kristu għandu, u li hemm żmiena. X'ngħidu għal politikanti korrotti, abbużivi, giddieba, perversi, mixtrija biex jagħmlu l-iskema u l-pjan tad-demonju? Ma tista' tagħmel xejn għax aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. Fl-aħħar ta' żminijiet, il-Knisja mhux toqgħod ċiċċi bil-qiegħda tistenna l-manna. Number one, meta l-aħħar ta' żminijiet? Meta l-aħħar ta' żmien? Meta huwa l-aħħar? Għaw xi ħadd jaf meta l-aħħar? Għax kull ġenerazzjoni dejjem kienet taħseb hija l-aħħar. Meta l-aħħar? Ħanedikom xi ħaġa aħwa. Jiena minix politikant, imma nifhem ħafna fil-politika għax fuq l-abbort nifhem. Fuq iż-żwieġ ta' bejn raġel u mara nifhem. Fuq kif għandek tell-tfal, nifhem, u dawk huma affarijiet li jiġu diskussi fil-politika. Forsi ma nifhimx kif tagħmel triq bil-konkos u bil-qatran u bit-tarmak, avolja ma naħsibx ħafna minn daw il-Ministeru jifhmula għax Malta xorta marqa kollha ilma. Jiġifieri wis probabbli x-xogħol li konna mill nagħmlu ma l-istess ħaġa. Sewwa, għax Malta naqra xita erqet. Il-profezija tiegħi mal-ewwel seħħet xejdu għax kienet dik il-tsunami, tsunami, għal ħaġa minn tsunami. Aħna naqra xita u ner, u x-tsunami tsunami. Imma msomm anyway. Alleluja. Imma aħna kollha kieku niġġieldu u hekk anka Kristu meta daħal fit-tempju ta' missieru ma għax jitlob minnhom da. Ejja ħanitlob għalik ejja God bless you qalbi ejja kamka. Abad frosta. Imma għaliex il dak il-Ġesu qatt ma nisimgħu fuq u jiġi pritka? Għax Ġesu kien jopera ħarruf mal-umli u l-jun mal-gburi. U parti mir-raġun li b'mod globali, b'mod ġenerali il-Knisja hija diżastru, Kattolika, Protestanta, Evanġelika hija diżastru. Bla qawwa ħafna drabi, bla vuċi ħafna drabi, tiġi bullijata u aħna let's pray. We pray! But there's also time to speak up. Hemm ukoll ħin li titkellem u tolli leħnek. Hemm bżonn ħin li tagħmel saqajk no more. Ma nistax nittollera dan il-ħmieġ iktar. Anzi, jiena nitkellem kieku Ġesu Sidi jaqbad frosta u jorbtok biha x-xabalitik. Ġesu tal-Bibja tat-Testament ġdida. Il-gwerer aħna li qed ngħixu f'dan iż-żmien huma kollha b'xi mod illinkjati mal-aħħar ta' żminijiet, mal-profeziji u l-linkjati ma' Iżrael. Kull ġenerazzjoni hemmhekk li Ġesu reġa' ġej, imma l-ġenerazzjoni li f'sensija u mhux rieqda tiġġieled fl-ispirtu, bit-talb, bis-sawm. Mhux tiġġieled kontra ħuk u kontra oħtok. Tkunx ċoċ.
U kontra l-pastor qed tiġġielet. Gwerra mhux ċivili, gwerra ta' ċwieċ. U tex kemm nżefnu u namlu id-demonju kontent. Araf l-avversarju tiegħek. Araf minnu vera l-għadu tiegħek. Mela l-pastor jew il-mara tiegħu jew il-brader jew il-djakni jew il-responsabbli jew għażu għal-qassista jew il-isqof. Għalhekk tgħidlek il-Bibja tolbu għal xi. Għalhekk il-Bibja tgħidlek jitolbu għal-mexxejja tagħkom. X'għamel id-demonju? Iġib il-Kristjani kontra ġiġin u jora kidejh u jagħmel fister. Armata minn flok tiġġilet lill-għadu tiġġilet lil nifisha. Issa hawnhekk fejn intom tidu toqgħodu attenti moħħkom. Nafu li l-gwerer ħajkomplu jiżdiedu. Iċ-Ċina, Nord u South Korea, l-Iran, Saudi Arabia. Imma l-ikbar gwerra hija li hemm kontra ruħek. Ara ħanejdlek, I'm sorry to break it to you, one day you will die. Skużani li ħajkolli ngħidlek, imma xi darba ħatmut. Imma l-ikbar mewta hija meta inti tmut spiritwalment u tinqata' minn Alla. U dik hija tip ta' mewta li Kristu jgħidlek aħjar qatt ma twelid xejn. Moħħoma. Għax hawn ħafna Kristjani ħajja fil-ġisem imma mejta fir-ruħ. U dik hija l-gwerra li inti tittoqgħod attent għaliha. Fil-Ktieb tal-Lut, kapitlu 12, marru hemm. Halleluja. Lut 12. Isimgħuha sewwa. Isma' widnejk pastor, evangelist, djaknu. Isma' sewwa l-kelma tal-mulej. Disċiplu. Assis, saċerdot, isma' sewwa l-kelma tal-mulej, ħassalva. U ħalli l-ġudizzju fidej il-mulej, minn ħajmur il-ġenna u minn l-infern. Jina xogħli huwa biss nxandar u wissi. Lut, kapitlu 12, vers 14. Fitxu li żommu slim ma' kulħadd. Żommu slim. Sakemm jiddependi minnek. U li jkollkom qdusija li tgħixu ħajja qaddisa. Li mingħajra jekk intom ma tkunx qaddisa, ma tgħix ħajja qaddis, ma tistax tara l-mulej. Kif tista' tgħix ħajja qaddisa? Għax mek ma tgħix ħajja qaddisa ma tistax tara l-mulej. Morru simgħu l-messaġġ tiegħi dan nhar is-sibt li għadda please isimgħuh, please ixxerjawh, għejn lil Malta salva għax ħafna immorru knejjes imma xorta mitlufin. Qisu li ħadd fostkom ma jibqa' lura mill-grazzja t'Alla. Li jebda erq ta' mrar ma jinbet fostkom li jġib it-taħwit u li bih ħafna Kristjani bl-imrar f'qalbhom jitħassru. Tista' tkun imħassar u tara wiċċ Alla? Tista' jkollok qalbek imħassra mimlija mrar, odju ejra bażwija li kull opportunità li jkollok trid tgħid kontra aħuk jew kontra oħtok jew kontra l-pastor u taqlalu l-ħama u taqlala l-ħama u tħammiġhom u ħanejt ukoll għal dawk il-ġurnalisti tal-bigilla tikbu fuq u tikbu fuq nies oħra tal-Alla. Kollha tittadu ronda kontra l-Alla quddiem fuq għadi. Kollha. Għatta giddiba korrotti. Mhux kollha ta'. Malla
jiġi fi gwerra kontra dakom. Fisem Ġesu Kristu. Għaxet għawimu l-korla tal-la. Morru tolbuħ il-bambin. Odu bennuħ. Laqqat ma tqajtu miegħu. Ma la reġettajtuħ tiltaqgħu mal-iljun. Morru fi ktib ta' Mattew 5. Ħanati twissija lil pastors għal dawk li għandhom bżonn jisimgħuha. Mexxejja, assisin, saċerdoti, patrijiet. Ħalli jkollkom iċ-ċertezza li ssalvaw, vers 8. Isimgħu xi tgħid. Ħenjin dawk li huma qalbhom safja għax huma jaraw lil Alla. Mela f'Luqa kapitlu 12 vers 14 sajna li min ikollok odju imrar f'qalbek ma tistax ikollok qalbek safja. U min ma jkollux qalbu safja ma jistax jara lil Alla. Ħanati twissija lil xi pastors, lil xi mexxejja li dejjem kull opportunità li kolkom meta jsemmulkom ċertu pastors, ċertu ministri, ma tifqux taqlawlhom il-ħama u l-valenu u xi darba lil dak il-persuna partikolari u tgħid qedtilkom fiċkom miskom tistħu tabbużaw bin-naċ tagħkom, tivvalenaw in-naċ tagħkom. Miskom tistħu iċanfrak il-mulej f'isem Ġesu Kristu. Kif ma tibżax minn Alla li ħalqek? Meta tmur tħammeġ pastor, tħammeġ brother u sister, kif ma tibżax minn Alla? Kif jista' jkun qalbek safja? Ma kull opportunità li kollok hija tivvalena kontra dak u kontra dik. U inta jtlin Kristjana? Xi Jezebel iva. Inti xtara li Alla tiwissik li inti qed tiġi mniġġes ma bqajtx imqaddes. Niġġes spiritu tiegħek. Xaru kaza. Min għandu widnejn biex jisma' ħajisma'. Dak li malla ta' mhux kliemi. Jack Buerba. Dan huwa il-battalja li hemm kontra ruħek. Għalhekk qed ngħidilkom River of Love. Poplu tal-mulej madwar Malta Għawdex. Som qalbek safja, għandek kull dritt ma taqbel ma ħadd. Però laqqas għandek dritt wieħed quddiem Alla tgħid kontra xi ħadd. Speċjalment gideb, lajja, valenu u odju. Ħanejdilkom ħantikom twissija oħra. Tiftakar xejn Ġesu? Ħobbu lil min? Ħobbu lill-edewwa tagħkom u x'għandkom tagħmlu magħhom? Għamlulhom il-ġid. ċertu pastors, mexxejja, inkluż saċerdoti u anke nies reliġjużi u anke nies ta' triq. Laqqa lil ċertu Kristjani ħuthom stess joboduhom iktar minn nies ta' triq. Għax għadu wkoll dejlek għamillu l-ġid. L-għallu l-dak il-pastor, l-dak il-breda, kizisa, il-vinti tobodu iktar minn l-għadu tiegħek. Alla jgħidlek għamil il-ġid lill-għadu. Aħseb wara l-pastor. Għalhekk qed ngħidilkom hawn pastor sejrin dritt l-infern. Għax tiġandu, ħanilkom ħaġa. Intom li jintkom River of Love tiġu ta' spessa hawnhekk. Kemm hawn minnkom kemm ilkom tiġu hawn rajtu leaders li kienu leaders imexxu jew home group jew knisja jew xi evangelisti li rawhom jinħelsu rajtuhom jinħelsu mixjat inhu lidejkom. Rajtuhom. Tafu li hawnhekk 3 leaders inħelsu mid-demonju? Waħda kienet fuq it-televiżjoni. Waħda kien Hope Group. Fil-ministeru li Alla fdali bil-grazzja tiegħu għall-glorja tiegħu, jiena rajt pastors inħelsu mix-xitan aħwa. U attent ma tkunx qed tpoġġi xi taħt xi wieħed minnhom. Għax dak li milli għandu jitik. Għalhekk you have to be careful what spirit you sit under. Ħanejdukom sigrit.
لسه مش هيبقى زجري. jekk intom tinnotaw, ix-xitan jiġi jagħmel gwerra ma mhux bl-istess mod li jagħmel Alla. Ix-xitan jiġi sottili bil-qerq. Alla l-gwerra jagħmilek fuq ċekk. Bniedem Talla ma jgħidx kelma kontrik, imma jkellmek fuq ċekk u jredek. Imma bniedem coward li huwa mimli bid-demonji, inkluż anke huwa fuq pulptu, minn wara ktex kemm jaqlalek, imma kif tkellmu fuq u taf kif jitrijat u jitlaq qisu papi bil-dembu bej saqal. U ma jgħidlekx kelma, u dawn jien esperjenzajtu. Daw jien esperjenzajtu. Imxi fil-biża' Alla. Żomm qalbek pura. Ix-xitan il-gwerra li jagħmilek hija dejjem bil-qerq. Alla l-gwerra jagħmilek dejjem bil-verità u s-sewwa. Għax it-tron tiegħu huwa istabbilit fuq is-sewwa u fuq il-ġustizzja. Alla m'għandux ċans jistħi jiffaċċjak. U min jimxi fis-sewwa ma jistħix jiffaċċjak. Ma jimxi bil-qerq jgħid kull valenu minn warajk, u mbagħad qudielek jitħaqlek. Bħal dik id-daħka tad-demonji. Are you thinking? Jack Buerba. Praise and worship team, come. Imnejn, vers wieħed, imnejn u ġej il-ġliet u t-tilwin bejnietkom. Jaqgħu mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom. Smajtu din il-gwerra? Il-gwerra li hemm f'ġisimkom tal-passjonijiet? Tixtiequ ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħiru. ċertu nies anke l-valel li jgħidu għax ikollhom ejra bażwija. U l-frott li ma ħlaqux sejħulu qares. U tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn, mbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux. L-ewwel Korintin kapitlu 3 minn vers 5 Pawlu jgħid: intom li hemm il-ġlied u t-tilwin bejnietkom, mhux għax intom karnali. Aħwa, ħafna Kristjani għandhom bżonn ċanfira minn Kristu. U Alla tiċanfarkom mill-kelma talla. U toħxa jimma ċanfar, Alla qal lil min inħobb jien inċanfru. Jekk inti ibnu, iċanfrek. Lili Alla jċanfarni. ċanfarni mhux isawwatni da ġifieri. ċanfarni ġifieri jekk għandi bżonn ngħidli kelma, Alla jgħidili. U mhux ħajdili bil-moħbi, fuċċi jgħidili. U ma jħallinix norqod qabel ma mmur niffaċċjah u nindem. U jekk weġġajt il xi ħadd irid imur nindem miegħu, jew magħha. U xi kultant dik il-magħha hija l-mara. Żgur mela, mhux dik iktar waħda viċina tiegħi miskina, tridu ma tridx għamel. Mela. Alla lek dik il-mara ta' biex iżommokum l-raġel. Ħalli fejn li l-Ispirtu Santu tgħidu ara nexxilek xejdilek il-mara. Mur orqod fuq is-sufan. Go and pet the dog. Amen naħwa. Grazzi mulej għal dawk in-nisa Talla li l-żwieġhom jitolbu għalihom biex ma jorqodx. Mulej tħallih jorqod ħajmur jindem. U viċi versa wkoll għall-irġiel, għax hawn irġiel Talla wkoll. It-tnejn għandkom kunu tal-mulej jekk intom Kristjani. U mhux minn ta' min ħatgħaddi, tiegħu titgħaddi. Aħna mbaxxu rasu għal Kristu. Rasna għal Ġesu. Amen. Halleluja. Isimgħuni aħwa. Fettilkom biex imorru. Jack Buerba rajnija
l-ewwel Korintin 3 titkellem fuq intom li għandkom tilwim u tiġġieldu bejnitkom għax intom karnali u Pawlu jċanfarhom għax minn flok suppost maturi għadkom babies. Għaliex għax hemm aħwa. Meta il-Kristjani jitlewmu bejniethom x'qed titaf x'innotent l-inti għandek baby. Karnali. Bad imma jiena nipprofetizza un keċċiċjaten. Karnali. Dak huma doni, l-oħrajn huma frott, il-frott tiegħek għadu żgħir. Jekk asider. Jew mħassar. Amen. Jekk jiena l-tifel tiegħi nixxielu karozza, ma tgħidx illallu t-tifel kemm hu bravu, lejt illallu papa tiegħu kemm hu tajjeb. Id-doni meta tara d-doni fuq ħajti tgħid kemm hu tajjeb il-mulej. Id-doni huma għotjiet. Ma meta tara l-frott f'ħajti, jew tgħid tara dak il-brother kemm hu paċenzjuż, ara naqa' kemm jipprova jifhem, jew wara dik kemm tgħin, hemmhekk qed tara l-frott. Dak huwa denju mertu tiegħek. Ma d-doni mhux il-mertu tiegħek. Id-doni huma mertu tal-la. Amen. Ħanaqralkom l-aħħar żewġ skritturi mill-Apokalissi. Fl-Apokalissi kapitlu 12 sa 13 titkellem kif Alla hemmhekk jitkellem jipprofetizza Ġesu qed jitkellem ma' Ġwanni kif ix-xitan ġab gwerra kontra l-qaddisin. U x'tgħidlek li għamlu l-qaddisin? U l-qaddisin għamu kontra Ġew għamlu gwerra. Issa naqrakom l-aħħar skritturi u nitolbu. Amen. L-Apokalissi 17 li kieku jiena Ġesu għalkemm jien suppost nirreflettih. Imma ovvjament jiena bniedem ukoll bħalkom fil-ġisem. Imma li kieku jiena Ġesu u ngħidilkom uliedi ejjew itolbu mqar sija miegħi. Taħseb li kollha tkunu għada fis-seba' u l-ġimgħa fis-seba' u meta jkun hemm it-talb. U mhux il-pastor qalli u hija dak orrajt. It-talb hija arma potenti u tirrikjedi sakrifiċċju. 17 vers 14. Apokalissi 17 vers 14. Halleluja. Għad jagħmlu l-gwerra lil-ħaruf u l-ħaruf joħroġ rebbieħ fuqhom għax hu s-sit is-sidin, aħna s-sidin, u sultan is-slaten, aħna s-slaten, huwa s-sultan. Flimkien ma' dawk li huma miegħu imsejħin u mażulin u fidili. Ma' dawk li huma fidili, faithful. Not those who goes to church. Faithful. Apokalissi 19, 19, 11. 19, verse 11. 19. Imbagħad rajt is-sema miftuħ u kien hemm żiemel abjad li hemm ċans li inti qatt narawh bajnejna dan. Dak li kien riekeb fuq jissejjaħ fidil. Isimgħu in-nies Alla jissejħu fidila. Int fidil. Are you faithful? Fit-talb tiegħek, fix-xirka tiegħek, flottijiet tiegħek, li tħalli meta toqgħod attent li qalbek ma tħallix titħassar, li tara li tagħmel il-ġid u tibni l-poplu tal-Alla mhux tipprova tkissru u tivvalena. Kif intom tistgħu tgħidu li intom tħobbu lill-Alla li qatt ma rajtu u tobgħod il-ħuk li int rajt? X'tip ta' ipokrizija din? Qed ngħid għal xi ħut li għandhom bżonn jisimgħu din. Xaru kaza, ma le għaddis. ħafna Kristjani għandhom qalbhom mimlija mrar. U mhux ħajraw l-Alla jekk ma jindimux. Imbagħad rajt is-sema miftuħ u kien hemm żiemel abjad. Dak li kien regeb fuq u jissejjaħ fidilu veru. Bil-ġustizzja huwa jaqtal ħaq u jagħmel gwerra. Għajnejh qishom ħuġġijiet ġanar, ħafna diademi fuq rasu u b'isem miktub fuq il-ħad ħliefu ma jafu. Kien libes mantelli mix-xarra bid-dem u jissejjaħ bl-isem il-kelma tal-Alla. U mexin warajh fuq żwiem il-bojot kien hemm l-eżerċti
tas-sema, river of love, lebsin lażel abjad bla nikta. U minn fommu ħirġa xabla misnuna biex jolqot il-ġnus u jmexxihom b'xetru tal-ħadid. Huwa jisħoq l-imbit ibaqbaq fil-masra tal-korla talla li jista' kollox. U fuq il-mantell u fuq koxtu għandu miktub isem Sultan ta' Slaten u Sitta Sidin. En u mojni talbu. Amen, interessanti. Praise God. Amen. Let's pray. Thank you, Lord. Għal dawk kollha li intom qegħdin hawnhekk illejla preżenti hawn xi ħadd li jagħti ħajtek verament, ġenwinament lil Ġesu għall-ewwel darba hawn xi ħadd. Hawn xi ħadd, amen. Hawn xi ħadd jgħid li pastor jiena qalbi għandi nuqqas ta' maħfra, għandi l-imrar, għandi offense, għandi xi ħaġa li għandi bżonn inqala minn ġo ħajti. Jiena rrid nara l-wiċċ Alla, rrid nara l-mulej. Għalhekk il-mulej dinna tajtkom kwandament ġdid, ħobbu li xixin. Ħobbu li xixin ma jfissirx li f'kollox taqblu f'xixin, kif jista' jkun? Imma taqbdu fuq l-essenzjal u tħobbu li xixin u taċċetta li jiena differenti u dak differenti. Sawa. Amen, simple as that. M'hemm bżonn nivvalenak għax inti differenti minni. M'hemm bżonn nipprova nċekk nekun ħamġek għax ma naqbilx miegħek f'ċertu affarijiet. So what? Isma' inti kont taf li anke ma naqbilx miegħek f'ċertu affarijiet. Taħseb li ma taqbilx miegħi? Ġieli konsidrajt li jien ma naqbilx miegħek ukoll. Imma jiena ma nażilx naqaf fil-livelli ta' int. Ma ngħid xejn. Nitlob għalik. Jew nkella jekk inkun nafek ħankellmek wiċċ b'wiċċ. Jekk ma naqblux, nħobbok xorta. Għandek totalata l-opinjoni tiegħek f'ċertu affarijiet. Fuq affarijiet Alla m'għandek la jiena u laqas manda opinjoni, nkun hemm noġem miktub. Amen. Halleluja, għajni tolbu fl-imkien. Għal dawk kollha li taraw intom fuq YouTube, televiżjoni, issa stess. Trid tagħti ħajtek il-Ġesu vera u tagħmlu s-sit tiegħek u s-salvatur tiegħek u tibda timxi warajh u taqdih u tobdih. Vera! ħafna minn nies jgħidu talba miegħi, ħafna Maltin jgħidu talba miegħi. Praise God. Messa tittadixxi fuqha hija ta'. Mhux ġast titlobaw u ħajtek jibqa' kollox istess, tibda timxi mal-mulej. ċinkella talba tiegħek kull ma kienet biss repetizzjoni bħal pappagal. Għal dawk kollu jintom vera tittimxu mal-mulej, tagħti ħajtek il-Ġesu vera, tissagura li qalbek hija pura u m'għandekx qalbek imniġsa u xi tip ta' odju u nuqqasa maħfra jew offens jew xi ħaġa aħles minna llum, indem minna llum. Amen? Ejni tolbu dit-talba, ejdi talba wara minn qalbek. Missir Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi Ġesu li inti mort għamil gwerra biex tirbaħ lili. Jien il-premju tiegħek, mixtri bid-dem Qaddis tiegħek. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti li bentalla l-ħaj, li int mittalija fuq dak is-salib. Miet u mat-tielet jum int irxu xtajt. Ġesu, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, saltan int, irrenja int u għamel dak li trid int f'ħajti. Nindem minn nubieti mulej. Fejn jien żammejt offense, korla, imrar, odju, nuqqas ta' maħfra, ejra, mulej għaqilow kollu minn ġofija issa stess bil-qawa tad-dem glorjus tiegħek. Mulej għandi bżonnok. Imbierek il-kull minn weġġani u naħfrilhom u ma rrid ngħid xejn kontra ħadd u ma rrid nweġġa' lil ħadd biex nweġġa'. Jiddispjaċini jekk weġġa' xi ħadd bil-verità tal-kelma tiegħek. Magħti l-kull grazzi l-kull wieħed minna mulej u dawk kollha jaraw u dawk kollha li fil-ħajja tiegħi jagħtihom il-grazzja li jaċċettaw u jirċievu u jilqgħu il-kelma tiegħek f'ħajjithom biex jisalvaw. Inti l-mulej tiegħi u inti s-salvatur tiegħi. Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Amen. Għatu ċabċipa kbira l-mulej. Halleluja. Jekk inti jed dit-talba warilbek minn warek, vera, warajja minn qalbek etta, ibda qra l-Bibja vera. Tkellem mal-mulej faħru ringrazzjah.
Jekk għandek xi kellek xi konflitt ġlieda, argument mal brother sister, irranġa! Mhux tipprova tieħu tiegħek, irranġa. Irranġa, that's it. Just kun umli, irranġa, full stop. That's it. Għandu tort, għandek tort int, għandhom tort kulħadd, għandu tort ħadd. Irranġa. Irranġa, full stop, that's it. U tgħid kelma oħra żejda u jekk qed tmur tirranġa dik ukoll. Eżiż aħwa, il-paċi magħkom, Ġesu jħobbok. Ġesu mhux biss il-bambin, naf li ġej il-milied. Ġesu għal l-jun ta' tribu ta' Ġuda. U aħna ma dak ħalin ta' issa da, mhux mal-bambin fil-maxtura. Sirja fil-dak il-Ġesu. Ma jridx, Alla ma jridx jikkondannak, għax ġibi xi salvak. Għalhekk mela il-qal l-ibnu ħalli it-tribu li l-jun ta' tribu ta' Ġuda ikun id-difensur tiegħek. Minflok ikun l-imħallef tiegħek. Il-paċi magħkom, narakom il-programm jmiss, il-messaġġ li jmiss, ejjew iltaqgħu magħna f'dan il-weekend mal-mistiedna speċjali Wendy Preston u jekk kotbok dal-messaġġ u birkek għamlu like, xerja u please is-subscribe għaċ-channel tagħna.